Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizu sħaba? Ejja nsejħulhom. Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Erġajna ltqajna flimkien. Kemm nuħu gost meta narakom. Ara x'hawn ma' ġembi qed tarfuha? Di x'inhi? Dan huwa globu. Il-globu jisu dinja żgħira li tista' tuża biex tara kull pajjiż fejn qiegħed. L-aħwa, għandi idea. Tridux infittxu lil Malta. Malta qiegħda f'din il-parti ara. Din il-parti jgħidula l-Ewropa. Issa qed nara lil Malta jien, tridux nersqu aktar viċin. Qed nara qisha xi ħaġa ġo nofs il-baħar. Dan il-baħar ngħidulu il-Baħar Mediterran. U wara fejn qegħdin aħna. Emmi Malta tagħna kemm żgħira. U kontu tafu tfal li Malta hija arċipelagu? L-aħwa di, x'kelma dik? Ejja ngħiduha flimkien bil-mod. Arċipelagu. Arċipelagu. Arċipelagu tfisser grupp ta' gżejjer flimkien li jagħmlu pajjiż wieħed. Bħal Malta hux. Malta mhijiex biċċa art waħda kbira, imma magħmula minn gżejjer differenti. Tafu x'inhi gżira tfal? Gżira. Gżira hija biċċa art imdawra bil-baħar minn kull naħa. Tħares lem hemm l-ilma. Tħares lem hemm l-ilma. Imdawra kollha bil-baħar. Il-kbira nett. Għawdex daqsxejn iżgħar u kemuna l-iżgħar waħda. Malta, Għawdex, kemuna. Flimkien jagħmlu arċipelagu Malti. Il-bandiera ta' Malta. Abjad. Aħmar. Il-George Cross. L-abjad ifisser paċi. L-aħmar ifisser lubija. Illum sebħet ġurnata sabiħa ħafna. Għal Zizu Nunu, illum ġurnata mhux tas-soltu. Zizu Nunu rikbin fl-ajruplan tan Nannu Mario se joħodhom dawra mal-Gżejjer Maltin. 1, 2, 3 u l-fuq jitla l-ajruplan u jitla l-fuq u l-fuq għall-pisħab. Kemm qegħdin fl-għolja minn hawn se naraw id-dinja kollha. Qed jgħidilhom Nunu? O le, id-dinja kollha mhux se narawha minn hawn, qed jgħid in-Nannu Mario, però żgur li se naraw il-Malta kollha. In-Nannu Mario jibda jdawwarhom minn fuq Malta. Ara Malta fejn hi? Kemm tidher żgħira minn hawn fuq. Malta imdawra kollha kemm hi bil-baħar. Malta ngħidula gżira. Hello Malta! Qed jgħajjad Nunu u jxejjer. Qed tarawna minn hemm isfel. Kemm qed jieħdu gost Zizu u Nunu jtiru fuq Malta. In-Nannu Mario
qed jgħidilhom biex jinżlu fil-baxx ħajaraw iqreb. Ara, bħalissa qed itiru fuq il-Belt Valletta. Il-Belt Valletta hija l-belt kapitali ta' Malta. Wow, kemm hawn sabiħ! In-Nannu Mario issa ħajitla il-fuq ta' Malta. Ara, qed tarawhom dawk iż-żewġ gżejjer? Din Kemuna, l-iżgħar gżira li tagħmel parti mill-arċipelagu ta' Malta. U ftit iktar il-fuq hemm Għawdex, it-tieni l-ikbar gżira tal-arċipelagu. Kemm huma sbieħ meta tarhom flimkien? Għawdex, Kemuna u Malta. Flimkien jiffurmaw l-arċipelagu Malti. Ara, il-vapur ta' Għawdex jisalpa bejn iż-żewġ gżejjer. Nara, ejdu li ftit tfal li ma hija l-iżgħar gżira fl-arċipelagu Malti. Malta, Għawdex jew Kemuna? Proset tassew, Kemuna! Kemuna hija l-iżgħar mit-tliet gżejjer prinċipali tal-arċipelagu Malti. U minn dawn it-tlieta tafu li ma waħda tiġi? Din jew din. Din hija Kemuna fin-nofs bejn Malta u Għawdex. Li ma hi it-tieni l-ikbar gżira fl-arċipelagu Malti? Ħanara, ejdu li ftit. Diki it-tieni l-ikbar gżira fl-arċipelagu Malti hija propju Għawdex. Din town ftit il-fuq minn Kemuna insibu l-gżira sabiħa ta' Għawdex. Mela allura liema waħda jifdal? Malta! Il-gżira ta' Malta hija l-ikbar waħda minnhom it-tlieta. U hija din town. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.